Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-Gvern diġà alloka ftit aktar minn 800,000 euro fuq mediċini b'xejn tal-IVF. B'mod globali sa minn meta r-rifużjoni mill-Gvern għal tali mediċini daħlet fis-seħħ fl-ewwel Jannar tal-2022 għal ġenituri prospettivi li kienu għaddejjin mill-proċeduri tal-IVF fl-ART Clinic fl-Isptar Mater Dei, il-Gvern investa aktar minn 4,600,000 euro. Dan joħroġ minn ċifri li jingħataw fil-Parlament mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Burch, wara mistoqsija mid-Deputata Laburista Romilda Zarb. Wara li fl-2023 żdiedu l-proċeduri medikament assistiti li kienu qed isiru fi kliniċi Maltin liċenzjati u rreġistrati, il-ħlasijiet kważi laħqu 5 darbit iżjed. Fil-fatt waqt li fl-2022 ġew investiti ftit iżjed minn 384,000 euro, sena wara żdiedu għal kważi 647,000 euro. Fl-2024 għal 917,000 euro u fl-2025 kien hemm injezzjoni ta' kważi 1,850,000 euro. Kien propju Gvern Laburista li mhux biss introduċa s-servizz tal-IVF bla ħlas f'pajjiżna għal dawk kollha li xtaqu jsiru ġenituri, iżda kellhom diffikultajiet biex jaslu b'mod naturali, iżda kontinwament saħħaħ dan is-servizz nazzjonali, fost l-oħrajn bir-rifużjoni tal-mediċini meħtieġa. Issa hi wkoll wiegħda tal-Prim Ministru Roberta Bela li fl-ewwel mitjum tal-Gvern ġdid Laburista jiddaħħlu aktar riformi biex ikomplu jiġu mejjuna iżjed ġenituri prospettivi. Fil-mistoqsija tagħha lid-Deputat Prim Ministru d-Deputata Romilda Zarb staqsit ukoll dwar it-take home baby rate li mill-2013 il hawn żieda ta' aktar mid-doppju u llum hi rekord. Dan hekk kif minn 18% fl-2013 din ir-rata tela tal-kważi 36% fl-2024 u sussegwentament iżjed minn 45% is-sena li għaddiet. Dwar dawn iċ-ċifri tkellimna wkoll ma' Simon Attart, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għal ħarsien tal-embrjuni, li qaltilna dwar is-suċċess Malti hekk kif din ir-rata hi kważi d-doppju tal-medja Ewropea. It-take home baby rate li għandna din is-sena hija kważi d-doppju tal-medja Ewropea, bħalma hija wkoll il-pregnancy rates ta' din is-sena li missejna kważi 58%. Staqsejnija tispjegalna xi jfissru dawn ir-riżultati. Dawn ir-riżultati jfissru ulied ġodda, persuni ġodda, familji ġodda, diġà għandna l-fuq minn 998 tarbija mwilda, qed nistennew 2 oħra biex nagħlqu l-1000, ukoll għandna 1111 tarbija oħra li qed nistennewhom.